Inċident li seta kellu konsegwenzi ħafna qar. Dan wara li mal-temp ta' din il-ġimgħa qaċċat wieħed mill-pinnuri li hemm fuq il-kamplari tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Bej wieħed u ieħor ta' filgħodu. Ċekkjajna u l-ġiex pinnuri kien għadhom hemmhekk. Però għal-ħabta ta' 6:30, 6:30 u 7 ta' filgħodu, wieħed mill-pinnuri tqaċċat letteralment minn postu u waqa' fuq il-Bolavostri u stabilizza ruħu hemmhekk. Dejjem nirringrazzjaw l-Alla li ġara hekk, għaliex għax kieku l-pinnur li tqaċċat kien jibqa' ħireġ barra u kien jaqbeż il-Bolavostri, kienet tkun traċedja kbira. Barra minn hekk, kif waqa' kif ġajet stabilizza ruħu mal-Bolavostri għax li kieku laqat il-pilastri tal-niepel tal-alloġġ kienet tkun traċedja ħafna kbar. Għaliex għax il-niepel tal-alloġġ dawk ikkonnettjati b'cables tal-azzar biex indaqqu l-niepel fil-kwarti u fis-sigħat u da ovvjament kieku laqat il-pilastri kien jitfa' l-pilastri għal barra, u kien jitfa' niepel għal barra, ovvjament il-cables tal-azzar kienu jiġbdu parti mill-magna tal-alloġġ. Ġifieri kif tgħid kull den iħudu bġid li tqaċċat vera, però waqaf f'pożizzjoni fejn m'għamilx ħafna ħsara. Net News żar il-Konkatedral u tkellem mal-kap eżekuttiv Tonio Malija li spjegalna x'kienet il-ħsara li saret bil-maltemp. Fl-intervista u fisser kif turisti u daw kollha li jgħaddu minn ħdejn il-Konkatedral u jħarsu l-fuq jaraw żewġ pinnuri identiċi li ma daqatajn jidru pjuttost ordinarji. Il-pinnuri tal-katedral huma kbar ħafna dawna. Fihom biss il-loli tagħhom huwa tal-fuq minn 3 metri. Ġifieri kopor ovvjament biex jidru minn isfel u huma qegħdin proporzjonati mal-komplement tal-kampnar. L-istorja ta' dawn il-pinnuri tmur lura mijiet ta' snin. Oriġinarjament meta nbena l-katedral, il-kavallieri kienu għamlu il-piramidi li hemm fuq il-kampnara li għandhom 8 ċuħ. Dawn mhumiex piramidi b'4 ċuħ, 8 ċuħ. U dak għalta posta jden hekk. Biex jaħkem ir-riħ, jaħkem minn fejn jaħkem ir-riħ, dejjem joforqu u jkunu safe. Tajjeb. Oriġinarjament hemmhekk mhux pinnuri kien hemm. Hemmhekk kien hemm marbli. F'ħafna inċiżjonijiet li għandna jidhru daw il-piramidi bl-arbli ġo fihom u bil-bnadar. Però meta beda dej iż-żmien jisu għal-ħabta ta' sittinjat ġew imposti daw il-pinnuri. Il-kopli dawk il-piramidi li semmejt dawk kienu tneħħew fi żmien il-gwerra u mbagħad fl-2000 reġgħu ġew mpoġġija hemmhekk u l-pinnuri ġew mpoġġija fuqhom. Għall-ħabta ta' l-2020 kien sar maintenance fuqhom, tajjeb, u sawma kif nafuhom illum il-ġurnata. Il-kap eżekuttiv spjega li dan l-inċident ifisser ukoll li għalissa l-arloġġ ta' dan it-tempju mhux se jinstema' jdoq. Bħala pinnuri li għadu funzjonabbli, ovvjament da mhux funzjonabbli. Minħabba li inqala l-pinnur u ħajkonna niżluh issa biex issirlu l-manutenzzjoni li hemm bżonn u servicing. Natfu l-opportunità li jsir servicing fuq ukoll. L-arloġġ kellu jiġi żganċjat, jiġifieri da żminijiet mhux sa jinstema' li l-arloġġ idoqq għax kellna nisganċaw minħabba dawk il-cables tal-azzar li semmejt. Bħalissa kif qiegħed pożizzjonat il-pinnur niepel ma jistgħux jindaqqu. Mill-kap eżekuttiv jikkonferma li kull ħsara li saret tista' tissewwa. Kollox reversibbli, jiġifieri, u considering ħsara kbira ma saritx fil-ġebel, la fil-Bolavostri. Faċċata tal-piramida, hemm daqqa, ovvjament da miel u mdalla ġarek, miel straħ mal-piramida, mal-faċċata tal-piramida u infeqed biċċa minna. Imma
kollox reversibbli. Marija Burċ, għal Net News.